L-Ispettur Raymond Joseph Azzopardi mir Rapid Intervention Unit xed li huwa kien wara l-Kuntistabli Johan Vella ma tantlaqat f'wiċċu fonqu minn tiri li allegatament kienu sparati minn Ġona Ġus ta' 74 sena f'ta' ġurni. Xed li meta ra l-kollega tiegħu jaqa' mal-art u b'wiċċu miksi bidmija ħaseb li l-Kuntistabli Vella kien miet. F'din l-isparatura kien weġġa wkoll Kuntistabli Omar Sharif. Anki l-ispettur kien sibu ġejja mill-Assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan. Kienet fix-xena tar-reat. Fuq il-pedana tax-xhieda l-ispettur Buġejja qalet li qatt mhu ser tinsa dak li rat quddiem għajnejha f'ta' ġurni fl-24 ta' Lulju li għadda. Xedet fost oħrajn li rat li ttobbaw lil paramediċi f'ġirja kontra l-ħin biex jagħtu l-ewwel għajnuna lil Kuntistabli Vella biex jibqa' jieħu nnifs. Qudiem il-Maġistrat Ġanella Camilleri Busuttil xedu wkoll membri mill-Special Intervention Unit li dakinhar tal-isparatura kellhom jintervjenu fuq ix-xena tar-reat f'ta' ġurmi. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni biex iżemmhom ma jixxandarx biex titħares l-identità tagħhom. Fil-qorti huma rrakkuntaw fost oħrajn fiex kienet tikkonsisti ħidmiethom mindu waslu fuq il-post sakemm daħlet fir-residenza tal-akkużat u arrestawh. Ħaġus qed iwieġeb li mhux ħati għall akkużi. Il-każ se jkompli jinstema' l-ġimgħa d-dieħla.